Eżis, Anthony Joe u Fabio u aħna l-koll. Aħna ninsabu ftit jewwies fis-sitwazzjoni illi fija sapruħu il-poplu Ludi fi żmien il-gvernatur Nehemija u s-saċerdotu l-iskriba Eżdra. Kif smajna fl-ewwel qari u sabiħ ferm illum f'dan il-jum li fih aħna inqimu il-kelma ta' Alla. Il-poplu Ludi kien fl-eżilju ta' Babilonja. U wara li s-sultan Ċiru tal-Persja ħelsu minn dan l-eżilju, il-poplu reġa' lura bil-mod miexi minn naħa tal-Vant għal Punent, miexi mill-Babilonja b'wieħed ieħor l-Iran, l-Iraq tal-lum, miexi bil-mod il-mod lejn l-art ta' Iżrael. U meta wasal fl-art ta' Iżrael sab straġi sħiħa. L-ewwel li mar il-poplu mar ifittex fit-tempju, it-tempju li kien xi ħaġa sabiħa, għażiża u kbira għal dan il-poplu li kienet tagħtih identità. Il-poplu kien iħossu poplu Ludi propju minħabba t-tempju ta' Ġerusalem. U ma sabx ħlief tifrik, ħlief tkissir, kollox infarrak, meqrut u mkisser. U bil-mod il-mod dan il-poplu li kien għadu kif wasal lura fl-art tiegħu, fl-art ta' Iżrael, qegħdin nitkellmu bejn wieħed u ieħor madwar 400 sena qabel Kristu, dan il-poplu beda bil-mod il-mod jerġa' jpoġġi kollox f'postu u jerġa' jibni bil-mod il-mod it-tempju li kienu farku l-edewwa tiegħu pagani. U qalb dan it-tifrik tat-tempju joħroġ ktieb, joħroġ scroll, joħroġ romblu. Il-kodba kienu rombli. Il-poplu meta nduna illi fidejh kien qiegħed jerġa' jsejb il-ktieb tad-Deuteronomju. Il-liġi l-ġdida, il-ktieb li kien mitluf. Il-poplu ħassu se jtir bil-ferħ. Ħassu se jtir bil-ferħ. Għax wara tant snejn, wara 20 ta' snejn, reġa' ltaqa' ma' ktieb li fih kienet miktuba il-kelma ta' Alla, il-kelma ta' dak li jħobbu, il-kelma ta' dak li għamlu, il-kelma ta' dak li ħalqu. U aħna ninsabu xi ftit jewwies bħal dan il-poplu Ludi li jerġa' lura lejn l-art ta' Iżrael u jsejb tifrik. U jsejb illi il-kodba, il-ktieb m'għadux hemm. Il-ktieb bil-mod il-mod qiegħed jgħib, qiegħed jisparixxi. Imma bħalu wkoll aħna inħossu din ix-xewqa li nsibu l-ktieb. Bħal dan il-poplu wkoll aħna ġewwa fina nindunaw jew ma nindunawx, ħafna drabi mingħajr ma nindunaw. Hemm ħerqa, hemm xewqa, hemm talba li niltaqgħu ma' din il-kelma ta' Alla. Din il-kelma tal-missier li jkellem lili jibnu, li jkellem lili bintu. Din il-kelma li tant jinaċċana lija. Aħna ngħixu fil-ħajja tagħna ta' kuljum għaċċanejn għall-kelma. Għaċċanejn għall-kelma. Kemm minna kultant, kemm minna ngħaddu minn esperjenzi u nixtiequ li xi ħadd jgħidilna kelma. Kelma ta' kuraġġ, kelma ta' konsolazzjoni, kelma ta' ħbiberija, kelma ta' maħfra, kelma ta' ħniena. Kemm minna ngħaddu minn esperjenzi bħal dawn fil-ħajja, inkunu nixtiequ kelma. U kemm tista' tbiddel kelma fil-ħajja ta' kull wieħed u kull waħda minna. X'differenza tista' tagħmel kelma? Kelma aħna nidu, kelma tollejk fis-sema u kelma tniżlek fil-qiegħ tal-art. Kelma li tisma' filgħodu kif tqum telefonata tista' tħassarlek il-ġurnata. Jekk mhux iktar, imma kelma wkoll tista' terfalek il-fuq il-ħajja tiegħek, tista' timliek bit-tama, tista' timliek bil-ħeġġa, tista' timliek bl-entużjażmu tal-ħajja. Il-kelma. Illum qegħdin niċċelebraw il-ħadd tal-kelma. Din il-kelma tal-Alla li meta il-poplu ta' Iżrael beda jismagħha, meta nduna illi il-qassej Eżdra kien qiegħed jaqra minn dak li jixtieq Alla l-poplu, kif kien merfuħ fil-għoli, kif nagħmlu aħna f'kull quddiesa,
din il-kelma nisimgħuha mill-loli għax mhix kelma ta' bniedem imma kelma ta' Alla, dan il-poplu jibda jibki. Ifisser li din il-kelma ma tasalx biss sa widnejh. Ma tasalx biss sa moħħu, imma tinżel ukoll f'qalbu, tmisslu qalbu, tmisslu il-persuna tiegħu, tmisslu l-istorja tiegħu. Il-kelma tal-Alla rridu nħalluha mhux biss tasal sa widnejna, mhux biss tasal sa moħħna billi nifhmuha, imma nħalluha tmiss il-qalb tagħna, l-persuna tagħna, il-karattru tagħna. Allura rrid inkun naf tgħid jew wisqien min jien, ma rridx ngħix stordow tal-jingħad, inkella din il-kelma ma tkellemni qatt. Imma wkoll din il-kelma tkellem mhux biss lili, imma tkellem ir-relazzjonijiet ta' bejnietna. Tkellem l-istorja tiegħi, tkellem lill-familja tiegħi, tkellem lilu lil sħabi fuq ix-xogħol, tkellem lilu lil sħabi ħbieb li noħroġ magħhom. Din il-kelma titkellem għall-ħajja tiegħi. U meta nisimgħuha tassew, din il-kelma timlina. Niddunaw li meta nisimgħuha din il-kelma inħossu ngħidu dan kien li jonqosni. Li nisma' din il-kelma. Din il-kelma tagħtini l-ħajja. Din il-kelma tagħtini l-kuraġġ. Din il-kelma tagħtini l-enerġija biex nibqa' miexi. Għaliex? Għax din il-kelma tikkomunikali, tgħaddili mingħajr ma ninduna l-Ispirtu tal-Alla. Din il-kelma fija l-Ispirtu tal-Alla. U jekk jien din il-kelma nħallija tidħol f'widnejja f'moħħi f'qalbi, niss il-persuna l-istorja tiegħi inkun qiegħed niftaħ il-bieb għall-Ispirtu tal-Alla, l-Ispirtu tal-mulej fuqi għal Ġesu. Ara Ġesu mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Din il-kelma tgħaddilna kontinwament l-Ispirtu. Din il-kitba sseħħ illum aħna nisimgħu jekk niftħu moħħna qalbna il-ħajja tagħna għalija. Din il-kelma nirċevuha. Anki l-istess Ġesu fil-Vanġelu kemm hu sabiħ dak id-dettall. Il-qaddej jagħti il-kelma lil Ġesu. Ġesu ma jieħux il-kelma bidejh, u li hu l-istess kelma tal-Alla. Il-kelma tal-Alla nirċevuha. Ħadd minna mu sejt ta' din il-kelma, ħadd minna mu sejt tal-Iskrittura, ħadd minna mu padron tal-Bibja. Il-Bibja nirċevuha. Nirċevuha mingħand il-Knisja. U interessanti għax il-qari tal-lum jippreżentalna mhux persuna li tisma' l-kelma, imma assembleja, imma ħafna nies flimkien, kemm fl-ewwel qari kif ukoll fil-Vanġelu, ħafna nies flimkien fis-sinagoga, kif kien imdorri jagħmel kull nhar ta' Sibt. Jisimgħu l-kelma flimkien. Il-kelma mhix tal-individwu, il-kelma hi tal-komunità. Hija l-komunità li taqra l-kelma, hija l-komunità li tirċievi l-kelma, u hija l-komunità li tgħaddi il-kelma lil tawrajja. U jkompli l-Vanġelu. Ġesu jiftaħ il-kelma. Għalfejn Salluqa jidħol f'dawn id-dettalji. Jiftaħ l-Iskrittura, jiftaħ l-iskroll. Nimmaġinaw li Ġesu jiftaħ dan il-ktieb twejl tal-profeta Iżajija. Ktieb twejl, tant li meta sabu kopja tiegħu dan il-ktieb fil-fdalijiet ta' Qumran, sabuhom is-seklu ieħor fl-1949. Fdalijiet li jaslu saħansitra sal-ewwel seklu, jiġifieri sa żmien Ġesu, il-ktieb tal-profeta Iżajija kien twil 23 pied. Dan il-ktieb 23 pied. Scroll twil li meta tiftħu twil 23 pied. U Ġesu jiftaħ dan il-ktieb. Nimmaġinawh, jiftaħ dan il-ktieb. U jsejb fih dan il-ktieb, isib fih dik is-silta tal-profeta Iżajija li titkellem mill-Messija, mill-mibow tal-mulej, minn dak li l-bniedem, li kull bniedem, li l-bnedmin kollha qegħdin jistennew biex jagħtina s-salvazzjoni. L-Ispirtu tal-mulej fuqi, għax hu ikkonsagrani, badni nwassal l-aħbar it-tajba lill-fqajrejn, nagħti d-dawl lill-lomja, il-ħelsien lill-mjasrejn, u s-sena tal-grazzja, is-sena tal-ġublew, is-sena tal-grazzja, is-sena tal-ġublew lill-foqra. Dan hu l-ktieb li jiftaħ Ġesu. U jerġa' jgħalqu Ġesu l-ktieb. Salluqa joqgħod attent li jgħid li fetħu isejb jaqra u jerġa' jgħalqu. Għaliex? Għax Ġesu huwa dak li jiftaħ u jagħlaq il-ktieb. Ġesu huwa l-ispjegazzjoni tal-Iskrittura kollha kemm hi. Ġesu huwa t-tifsira tat-Testament il-qadejm u tat-Testament il-ġdid kollu kemm hu. Ġesu huwa t-tifsira tal-esperjenza kollha tal-Knisja ta' dak li nagħmlu. Ġesu huwa s-sinifikat. Ġesu huwa t-tifsira.
is-sens ta' kull ma aħna u ta' kull ma nagħmlu. U x'jagħmel Ġesu? Għaliex ġie mibgħut Ġesu? Ġesu ġie mibgħut biex jagħti aħbar sabiħa, aħbar tajba. U jekk intom illum se tirċievu dan il-ministeru li permezz tiegħu il-Knisja qed tibatkom għax temmen fis-sejħa li Alla qed jagħmlilkom biex intom twasslu din il-kelma. Il-Knisja qed tibatkom biex twasslu aħbar tajba. Il-kelma Vanġelu, qari mill-Evanġelju ta' li semewha kull darba li nisemgħu l-Quddiesa. Fi kliem iktar preċejs, iktar tagħna Malti. Qari mill-aħbar sabiħa, qari mill-aħbar ta' fer. Hekk tfisser il-kelma Vanġelu, aħbar ta' fer. U allura din il-kelma, kull darba li nwasluha, kull darba li nxandruha, trid tkun verament aħbar ta' fer. Aħbar sabiħa lil dawk li jisimgħuha. Kemm għandna aħbarijiet koroħ madwarna. Kemm nisimgħu bid-dwejja, bi problemi, b'diffikultajiet. Kemm ngħaddu aħna stess minn esperjenzi negattivi. Kemm ngħaddu aħna stess minn problemi ta' mart, konflitti f'relazzjonijiet, nuqqas ta' ftehim bejnietna. Kemm ngħaddu aħna stess minnhom. Kemm għandna bżonn ta' aħbar sabiħa fuq l-istorja tagħna, fuq il-ħajja tagħna. U dan hu intom imsejħejn li tagħmlu bħala ministri tal-kelma. San Luqa fil-bidu tal-Evanġelju tiegħu meta jirrakkonta kif kiteb il-Vanġelu. U fit-traduzzjoni tagħna hija għaddejja tal-kelma, jew ministri tal-kelma. Imma San Luqa proprjament jekk ikollna morru għall-oriġinal, qiegħed jitkellem minn kelma verament sabiħa. Jitkellem minn għaddiefa tal-kelma. Dawk li jaqtfu u biex taqdef tittistinka, biex taqdef tittoħroġ l-ara, kultant tittoħroġ id-dem, tagħmel il-kallijiet fidejk. Għaddiefa tal-kelma. Dawk li jaqtfu, li jistinkaw, jaħdmu biex waslu l-kelma lawn u lem mal-erba' tirjieħ tad-dinja. Iktar mill-kelma ministri hemm il-kelma għaddiefa, dawk li jaqtfu biex waslu l-kelma. U dan hu dak li qiegħda ssejħilkom għalih il-Knisja illum. Din il-vokazzjoni li qed jagħtikom Alla, din il-kelma sabiħa li twassal verament l-aħbar it-tajba lil fqajrejn, verament li tagħti d-dawl lill-omja, qed ngħixu fama. Għalhekk bdejna dawn il-ftit riflessjonijiet propju blidija illi aħna bħal poplu ta' Iżrael qegħdin nitilfu l-kelma. Aħna bħal poplu ta' Iżrael irridu nfittxuha l-kelma. Għandna bżonna ma nafux fejnej. Għandna bżonni ma qed nisimgħu sejjes oħra, vuċijiet oħra. Għandna bżonni ma maħniex nagħtu ċans lil din il-kelma li tkellimna fil-ħajja tagħna. Nagħmlu ftit katekismu sakemm nagħmlu tqarbina u l-griżma, mhux tant biex nisimgħu l-kelma, imma biex nitalmu x'inkella jekk ma nitalmux jew jekk ma mmorrux jista' jkun il-kappillan jew l-arċipriet jgħidilna mhux se nagħmellek it-tqarbina u l-griżma. Imma fejn ix-xewqa li nisimgħu l-kelma li tagħtina l-ħajja? Fejn ix-xewqa imbagħad wara li nagħmlu s-sagramenti tat-tqarbina u tal-griżma li nkomplu nieħdu l-ħajja minn din il-kelma. Minn din il-kelma li verament hija l-enerġija, verament tgħaddilna l-Ispirtu ta' Alla. U dan hu din id-dinja li aħna qed ngħixu ġo fiha. Dan hu t-taħbejt, dan hu l-baħar li aħna rridu naqtfu fih u naqtfu sewwa biex din il-kelma verament tasal għand kull bniedem. Għax kull bniedem irida anke jekk ma jafx. Kull bniedem jixtieqha mejjet għalija anke jekk ma jafx. Anke jekk ifittex li jaqtalax lawn u lem u lien fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Ejjew nitolbu lil Mulej illum f'dan il-ħadd iddedikat lill-kelma biex kull wieħed u kull waħda minna u ġew. Imma b'mod speċjali intom narfu mhux biss nifhmu, mhux biss nikkonvinċu rwieħna hekk bil-fors, imma narfu s-sabiħ, is-sbuħija, it-tjubija ta' din il-kelma. Il-profeti qablu lil din il-kelma mal-għasel. Il-profeti qablu lil din il-kelma mat-tejn, mal-għeneb. Qablu din il-kelma il-profeti mal-iktar frott tajjeb, ħelu, għax din hija l-kelma meta tidħol fil-ħajja, din l-enerġija, din il-ħajja li tagħtina. Jalla l-Mulej permezz ta' din l-Ewkaristija li qed niċċelebraw. Jaddilna din ix-xewqa, jagħtina din ix-xewqa, jagħtina din il-kilba, dan l-aċċ għall-kelma.
nispiċċa dak li kien jitlob Sikwit San Franġisk. Mulej, ħud li kollox, kollox. M'għandi bżonn ta' xejn. Ħlif ħaġa waħda, ħallili ħaġa waħda biss li ma nixbax nisimek. Ħallili ħaġa waħda biss li nibqa' nixtieq nisimek.